Ġiet inawgurata klinika fil-komunità dingli li se jgawdu minna aktar minn 3,000 resident. Din il-klinika li saret fondi mill fond Nazzjonali għall iżvilup Soċjali l-NDSF se il-bibin tagħha residenti din glin mill-ġimgħa 6 Ottubru. Waqt l-inaugurazzjoni id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern spjega kif apparti servizz ta' tabib u infermiera din il-klinika se tofru wkoll servizzi speċjalizzati. Biex tagħti kura tas-saħħa effettiva rid kura fil-komunità li qed ħafna l-isperiet importanti essenzjali ma' waħedhom ma jkunux sostenibbli. U أدين الكميش تكون جو باليتولر هو لا نفتحوا داوتش انتري كوميونيتاري اللي مفتحناه عند انغلي شاري اللي فتحناه الكلين امبيانيته حراين على ال الشنتري كوميونيتاري في الكومونيتا تاع الجماعات والشغل الجايين ġoħaddin li għedin nofru servizzi mux biex ta' tabib u ta' ners, manka fizioterapi, speech and language pathology, podiatri kif u social worker, bekk il-residenti li juma il-fuq mk Ta' għaddin li kun jistiju dan servizz fil-raħal ta' xom stess. l mill-impen li fil-ġemat u xur li ġejjin jinfettu aktar kliniċi fil komunità il-deputat Prim ministru għallu ukoll li għaddi xol ta' rinnovar f-ċentri ta' akbar, fostum dak ta' għal-ormi. Mil-bara ek, sal-ħar ta' sena għandu jitlesta xol fuq ċentru l-ġdid fil-rabat għawde Fil-waqt li fil-jiem li ġejjin se inaugurata blokka ġdida tal-outpatient għal kura tas-saħħa mentali fil-binja tal-Isptar Sanluqa. Dan kollu għal Chris Fern qed isir bris kura tas-saħħa primarja viċin iċ-ċittadin biex il-pajs ikollu sistema tas-saħħa sostenibli.